Fil-5 ta' Ġunju 2019, fl-okkażjoni tas-Sena Djoċesana Marjana, l-Isqof tagħna Mario Grech għamel l-affidament tad-Djoċesi ta' Għawdex lill-Madonna ta' Pinu fl-istess santwarju tagħha. Permezz ta' dan il-filmat, inkomplu nifhmu aħjar x'għandu jfisser għalina fi żmienna l-affidament lill-Madonna. Fl-ittra pastorali li batilna l-Isqof Mario Grech fl-okkażjoni ta' Jum l-Om ta' din is-sena, huwa esprima x-xewqa tiegħu li jagħmel l-att ta' affidament ta' djoċesi tagħna lill-Madonna. Xi jfisser dan l-att ta' affidament? Biex nifhmuh irridu mmorru għall-Vanġelu ta' San Ġwan. F'dik ix-xena fuq il-Kalvarju meta taħt is-salib ta' Ġesu kien hemm wieqfa Ommu Marija u ħdejja d-dixxieplu li Ġesu kien iħobb. U meta rawhom Ġesu qal lill-Ommu hawn ibnek u lid-dixxieplu qallu hawnhi ommok. Minn dakinhar il-hawn, il-veru dixxieplu ta' Ġesu irid jilqa' fil-ħajja tiegħu mhux biss lill-Imgħallem Ġesu, imma wkoll lill-Ommu għaliex ma nistgħux inkunu veri dixxiepli ta' Kristu jekk ma nilqgħux id-doni kollha li jagħtina Ġesu, fosthom il-Verġni Marija. U għalhekk l-atteġġament tad-dixxieplu veru huwa dak ta' Ġwanni illi jilqa' lil Marija għandu. Il-Vanġelu jgħidilna minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu. Imma xi jfisser tieħu lil Marija għandek? Ifisser illi tilqaħħa fil-ħajja tiegħek, tilqaħħa bħala vera Omm. Imma mhux biss. Ifisser illi tafdala lilek innifsek. Tintelaq f'idejja bħala bina jew binta. Hekk iridna nkunu Ġesu. Irid illi ikollna relazzjoni ta' wlied ma' din l-Omm tas-sema li tgħidilna bħala Ommna. L-att ta' affidament lill-Madonna allura jfisser illi aħna mhux biss qegħdin nilqgħu lil Marija bħala Omm għalina fil-ħajja tagħna, imma tfisser ukoll li qegħdin nafdawla lilna nfusna il-ħajja tagħna kollha kemm hi, b'dawk kollha illi niġu f'kuntatt magħhom f'ħajjitna. Kien għalhekk illi matul l-istorja tal-Knisja diversi drabi xi qaddisin u anke papiet għamlu l-att ta' affidament lill-Madonna. Jispikka fosthom il-Papa Ġwanni Pawlu II illi diġà għażel bħala motto tiegħu Totus Tuus, kelmiet li jfissru kollni tiegħek. Talba lill-Madonna li bija kien qiegħed jafdala ħajtu kollha kemm hi. Imma iktar minn darba il-Papa Ġwanni Pawlu II għamel l-att ta' affidament tad-dinja kollha lill-Madonna, tal-Knisja. Diġà fit-13 ta' Mejju tal-1982 felu is-sena mill-attentat fuq ħajtu fi Pjazza San Pietru. U mbagħad ġedded dan l-affidament fis-sena 2000. Anke l-Papa Benedittu XVI ġedded dan l-affidament tal-Knisja lill-Madonna. Iktar qrib tagħna il-Papa Franġisku fis-sena 2013 fi Pjazza San Pietru ġedded dan l-affidament. Għalina illi flimkien mar-raj spiritwali tagħna nafdaw id-djoċesi tagħna lill-Madonna ifisser allura li aħna qegħdin nilqgħuha bħala Omm tagħna imma wkoll qegħdin ngħidula aħna tiegħek. Aħna fidejk, ħu ħsiebna int, mexxina int, wassalna int għand ibnek Ġesu. Jekk aħna nagħmlu dan, mhux biss ma nkunux qegħdin nitbedu mill-fidi tagħna f'Ġesu, mhux biss ma nkunux qegħdin inneħħu lilu miċ-ċentru, imma l-kuntrarju nkunu qegħdin nagħmlu qatt ta' fidi falla u qatt ta' qima lit-Trinità għaliex inkunu qegħdin nilqgħu il-pjan tiegħu għalina. Din kienet ir-rieda tagħha. Kien hu li tgħidilna bħala Ommna lill-Madonna u tgħidilna biex twassalna għandu. U għalhekk meta nafdaw lilna nfusna lil Marija, aħna nkunu qegħdin inħallu lilha twassalna għand Ġesu bħala triq iktar qasira u iktar żgura biex naslu fejn jixtieqna hu.